Fl-aħħar jiem One News irċieva l-menti għal mod kif qed jiġi trasportat mill-impjant tat-tisfija tad-drenaġġ ta' Barkat il-materjal niexef li joħroġ mid-drenaġġ magħruf aħjar bħala dried sludge. Segwejna mill-qrib il-każ u sibna li fil-fatt qed jinġar fit-trakkijiet li normalment jintużaw għal ġar tal-ġebel u jitattab sempliċement biċċa plastik ħoxna kif jiġdu dawn il-filmati. Dan minkejja li dried sludge huwa meqjus bħala materjal tossiku. Iż-żewġ trakkijiet tal-ġebel diħlin u ħirġin l-impjant biex jiġbru dan il-materjal u wara imorru jbatluh. Mhux biss id-dried sludge mhux qed jinġar fit-trakkijiet is-siġillati, iżda kif juru dawn il-filmati mit-trakkijiet qed iqattar fit-triq likwidu minn dan il-materjal tossiku. Segwejna trakk minnhom biex naraw fejn qed jitbattlu dawn il-fdalijiet. It-trakk li bdejna nsegwu għal xi raġuni waqaf ftit il-barra mix-xajra. Ftit wara tfaċċa it-tieni trakk li wkoll kienet iġorr dan il-materjal tossiku li sa ftoroq bil-karozzi u n-nies għaddejjin b'likwidu iqattar tul it-triq u anki riħa qawwija ħirġa minnu. Il-materjal qed jintefa' fil-landfills fil-Matab. Aktar minn ġimgħa ilu One News bat jistaqsi l-Ministru George Pulicino kif suppost jinġar id-dried sludge u jekk fil-Matab teżistix landfill apposta li tista' tilqa' fiha dan il-materjal, iżda ma ħadna l-ebda risposta. It-tnejn filgħaxija fil-Parlament il-Ministru Tonio Fenek ammetta li hemm problema biex jintrema id-dried sludge mill-impjanti tat-tisfija tad-drenaġġ. Irrid ngħid ukoll li fost il-problemi li hemm sfortunatament insibu r-rimi ta' dak li huwa materjal li mhux suppost isib ruħu fid-drenaġġ u allura qed joħloq iva xi problemi għall-impjanti ta' tisfija. Skont Tonio Fenek il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma qed tagħmel studji biex issib soluzzjoni. Intant fil-Parlament il-kellim laburista Joe Mizzi talab biex jittieħdu passi legali biex jaqaf dan l-inkonvenjent u l-periklu tas-saħħa. Huwa talab lill-iskrivan tal-Kamra biex tinġibed l-attenzjoni tal-awtoritajiet konċernati fosthom il-Kummissarju tal-Pulizija, il-MEPA, l-Awtorità tas-Saħħa Ambjentali u l-Awtorità tas-Saħħa u s-Sigurtà. Il-bieraħ waslu f'Malta 40 immigranti regolari mis-Somalja. Soldati Maltin salvaw lil dawn l-immigranti u daħluhom f'xatt it-Tiben wara li waqfu f'nofs baħar. Dan huwa l-ewwel grupp ta' immigranti li daħal f'pajjiżna mill-Libja wara li ġimgħa ilu l-Prim Ministru Libjan wieħed lill-Prim Ministru Malti li pajjiżu ser jaħdem biex iwaqqaf l-immigrazzjoni irregolari. Iż-żona li nstabu l-immigranti fiha hija responsabbli minnha l-Libjani huma nstabu fuq dingi ta' 7 metri. Fiż-żona li nstabu fiha l-immigranti intbagħat l-ajruplan King Air li saq lid-dingi u baqa' jsegwih sa ma dan daħal fl-ibħra territorjali Maltin. Dan kien l-ewwel żbark ta' migranti sa mill-waqa' tar-reġim ta' Gaddafi. L-Aġenzija tar-Ratings Standard & Poor's tgħid li l-kriżi tal-ewro tista' twassal biex il-banek f'Malta jalqu aktar idejhom u ma jselfux b'mod li dan ikollu effett negattiv fuq it-tkabbir ekonomiku u d-dejn tal-gvern ikompli jikber. L-Aġenzija tar-Ratings tgħid li dan kollu jista' jitfa' lil pajjiżna lura. Standard & Poor's għandha dubji dwar kemm il-gvern se jwettaq riformi bħal dik fis-sistema tal-pensjonijiet kif kien diġà ntrabat illi jagħmel. L-istess aġenzija wara li kienet iltaqet ma' uffiċjal tal-gvern kienet qalet il-gvern Malti biħsibu jerġa' jolli l-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Standard & Poor's qed juru dubji dwar kemm il-gvern jista' jkun effettiv fil-passi li qed jieħu biex jindirizza l-problemi tal-ekonomija. Ir-rapport isemmi wkoll il-banek reġistrati f'Malta. L-Aġenzija tgħid li fil-waqt li bosta mill-banek reġistrati Malta mhumiex involuti fis-suq Malti, il-problemi fiż-żona euro jista' jkollhom effett. Ir-rapport jinnota l-fatt pożittiv li ż-żewġ banek ewlenin illi jaħdmu fis-suq lokali huma sostnuti minn depożiti tal-Maltin Dolawċin u m'għandhomx bżonn finanzjament minn banek barranin. Madankollu qed kwistjoni ta' likwidità u tas-saħħa tal-prezz tal-proprjetà illi qed tagħmel tajjeb għas-self illi dawn il-banek jagħtu fis-suq Malti. Skont Standard & Poor's dan iżid il-possibilità ta' intervent mill-gvern minkejja illi dan ikun limitat biss għal banek Maltin. Għalhekk wieħed irid jara l-impatt fuq il-finanzi tal-gvern. Id-deċiżjoni dwar ir-ratings ta' 15 minn 17 il-pajjiż miż-żona euro fosthom Malta mistenja tittieħed wara laqgħa tal-Kunsill Ewropew ta' din il-ġimgħa. Il-Union tal-Għalliema l-MUT tajt li l-qafas tal-kurrikulu nazzjonali ġdid mhuwiex komplut b'kollox, speċjalment meta fuqu se jinbnew is-sillabi ta' kull suġġett. F'konferenza tal-aħbarijiet il-President tal-MUT Kevin Bonello qal li meta jfasslu l-kurrikulu nazzjonali l-awtoritajiet jisimgħu lill-għalliema.
L-MUT tajt li l-ħtieġa li jkollna kurrikulu ġdid hija ovvja tan għaliex il-kurrikulu li għandna sal-lum ma ġiex implementat kif suppost u ħafna affarijiet ħallew barra. L-MUT tajt li l-qafas tal-kurrikulu nazzjonali ġdid falla għax ma jindirizzax ċertu prinċipji fundamentali. Ma jitkellimx fuq klassijiet imħalta, jinjora l-ħtieġa ta' qafas legali biex għalliema jieħdu passi legali fil-konfront ta' studenti li jikkawżaw problemi serji, jinjora l-fatt li f'xi każijiet l-inklużjoni ma tagħtix il-frott u ma jeżistux proviżjonijiet għal studenti bla motivazzjoni jew interessi. Il-qafas ta' kurrikulu nazzjonali ġdid tajt l-MUT jinjora l-ftehim settorali li jipproponi tibdil fil-ħinijiet tal-iskejjel.